Min visibilment skomdu, min ma jweġibx u min joħroġ u għalija. Hija din is-sitwazzjoni fil-Grupp Parlamentari Laburista wara li ċ-chats bejn id-deputat Rosin Cutajar u n-negozjant Jorgen Fenek żvelaw kif kulħadd fil-Labor qed jitħanżer fil-kuntratti u allura Rosin Cutajar iddeċidiet li tagħmel l-istess bħalhom, xi ħaġa li fl-ebda mument ma ġiet kundannata mill-Prim Ministru Robert Abela. Għalkemm għal membri oħra tal-Gvern bħal Ministru tal-Finanzi donnu li din is-sitwazzjoni xejn ma niżlet tajjeb, tant li Klajt Karwana der viżibilment skomdu għad-domandi ta' Net News. Rosin Cutajar parti mill-Grupp Parlamentari tal-Partit Laburista. ċess li ħarġu rajtom? Rajt uħut minnhom iva. Ma jinkwetawx? Ifimni, qegħdin hemmhekk għall-pubbliku kollu biex jaqra dak li kien hemm se ħareġ mod illegali u li qed nifhem li se jkun investigat. Qalet li taħt Joseph Muscat kienet isiru x'niżżirijiet, ġi ma jinkwetawx affarijiet. Huma affarijiet li kienet qed tgħid. Taqbel magħhom imma? Suppost ngħidlek. Taqbel li għandha tibqa' imma? Dak kollu l-ħareġ? Rosin Cutajar parti mill-Grupp Parlamentari. Ġi taqbel li tibqa'. Nerġa' ngħidlek. Rosin Cutajar hija parti mill-Grupp Parlamentari Laburista. Anke fil-bqija tal-Grupp Parlamentari kien hemm sentimenti li varja buħud jaraw dan il-każ bħala tad-daħk u oħrajn jevitaw kompletament milli jmissu ma' dan is-suġġett tant li baqgħu deħlin il-Parlament u ma wiġbux. Se tibqgħu żommuha magħkom Rosin Cutajar? Mhux tad-daħ naħseb din u għalfejn tibqgħu żommuha magħkom Rosin Cutajar? Ismani, mistoqsijiet tad-daħ. Se tibqgħu żommuha magħkom Rosin Cutajar? Jiena ma nista' naċċetta qatt li kwistjonijiet privati li jmorru lura snin jiġu esposti b'dak il-mod viljak. Allura kien xem L-aħħar dan huwa xi ħaġa li mhix aċċettabbli għax dan huwa attakk viljak u malizzjuż. Il-bira kellna skemi li ħabbarna għal pajjiż ta' 50 miljun. Se tibqgħu żommuha magħkom Rosin Cutajar? Net News kienu l-unku kamra tal-ħabarijiet li ma. Għaliex qed tibqgħu żommuha magħkom, Ministru? Importanti naqbgħu naħdmu fl-interess tal-poplu biex kulħadd. X'hekk saqsejtek jien, komdu li Rosin Cutajar da parti mill-Partit Laburista? Neqbgħu ngħinu dawk li għandhom l-aktar. Taħrablu mit-tweġiba. Taqbel li tibqa' hemmhekk Rosin Cutajar? Hija kollega tiegħi u nirrispetta. Taqbel li tibqa' hemmhekk? Min dawn iċ-chats tad-deputat Laburista joħroġ illi l-allegat kompliċi fl-assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja jiddeskrivi lil Malta bħala pajjiż marit. Cutajar taqbel perfettament ma' dak li kiteb jgħid ukoll li jgħix f'pajjiż miġnun u Cutajar twieġeb bil-kliem jien xbajt. Apparti minn hekk f'messaġġ minnhom Cutajar tiddubita bl-aġir ta' Joseph Muscat u tistaqsi lil Jorgen Fenek jekk il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien tilifx il-kontroll. Fl-istess messaġġi kien konfermati li Rosin Cutajar ħadet flus mis-senserija ta' bejħ ta' dar fl-Imdina bl-involviment tal-istess Jorgen Fenek, flus li ammontaw għal madwar 9,000 euro.